Il-kap nazzjonalista Adrian Dalija qal li kiteb liċ-ċermen tal-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Nazzjonalista sabiex Bernard Grech jingħata spazju fil-midja tal-partit. Jirriżulta li Bernard Grech li qed jipprova jieħu post Dalija ilmenta li mhux jingħata biżżejjed spazju fuq il-midja nazzjonalista. Dalija qal li fl-aħħar seduta tal-amministrattiv tal-partit kien hemm qbil illi l-ħin allokat fil-midja jingħata wara li jintemm il-proċess ta' analizzar taż-żewġ kandidati, meta allura jkun hemm kandidatura uffiċjali għal kariga ta' kap. Iżda biex juri li għamel ġest ta' rieda tajba ma' Bernard Grech, Dalija qal li se jtieħ spazju fuq il-midja nazzjonalista. ċertu nies fil-Partit Nazzjonalista, anka partitari tarhom daw jiktbu fuq Facebook illum faċli taqrom il-messaġġi li Bernard Grech mhux qed jidher fuq il-midja tal-Partit Nazzjonalista, qed jitħalla barra. Filwaqt li jgħid Dalija 3-4 darbiet fil-ġimgħa anke fuq ir-radju jitkellem u press conferences kollha live. M'hemmx bilanċ. Mela, assolutament hija ħaġa waħda ma torbotx mal-oħra. Dawk li qed jappoġġjaw lil Bernard Grech mill-ewwel ħarġu jisparaw il-kanuni lejn Adrian Dalija. Alana Belaweċ, persuna li simpatizza ma' Bernard Grech wara li huwa esponent tal-fazzjoni ta' Simon Busuttil, qal li din hija gidba ħoxna minn Adrian Dalija. L-eks kunsillier nazzjonalista kiteb fuq Facebook li Dalija ilu 15-il ġurnata joġġezzjona bil-qawwa li Bernard Grech jidher fuq il-midja nazzjonalista. Intant fuq l-Istazzjon Nazzjonalista il-ħamis filgħaxija se jidhru kemm Bernard Grech kif ukoll Adrian Dalija, fejn se jiġu intervistati minn Dion Eborġ, magħruf għal-lealtà tiegħu għall-kap Adrian Dalija.